Is-sens ta' pożittività u ottimizmu fil-pajjiż kien ikkonfermat minn stħarriġ tal-Gazzetta Malta Today li wara li 3/4 tal-Maltin jistennew li s-sena l-ġdida se tkun waħda aħjar mill-2018. Fil-fatt, kważi 76% qalu li jistennew li din is-sena tkun aħjar minn dik li għadha kif intemmet. b'3.4% biss iwieġbu li din is-sena se tkun qar minn dik ta' qabelha. Kważi 21% qalu li mhumiex ċerti. Ir-riżultat tal-istħarriġ juru li l-Maltin u l-Awċin jinsabu aktar ottimisti mis-sena li għaddiet. Fil-fatt l-istħarriġ wera żieda ta' aktar minn 9% tan-nies li qalu li s-sena l-ġdida se tkun aħjar minn ta' qabelha. Fl-istħarriġ ħareġ ukoll li aktar minn 60% ta' dawk intervistati qalu li jistennew li l-qagħda finanzjarja tagħhom se tkun aħjar din is-sena meta mqabbla mas-sena l-oħra. b'10% biss jgħidu li s-sitwazzjoni se tkun qar. 29% kienu iżjed kawti u stqarrew li ma jafux jekk is-sitwazzjoni hux se tkun aħjar jew qar matul din is-sena. Il-Malta Today stħarġet ukoll kemm hemm nies li qed jippjanaw li jsifru tul din is-sena. Hawn ħareġ li kważi nofs il-Maltin qed jippjanaw li jieħdu btala matul din is-sena. b'40% jwieġbu li mhumiex beħsiebhom isifru. 11.9% qalu li għadhom ma ddeċidewx. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.